It-tkabbir ekonomiku f'Malta baqa' ferm ogħla minn dak fiż-żona euro filwaqt li qed isir tisħiħ fil-proċess ta' tnaqqis tal-inflazzjoni ħareġ waqt konferenza l-aħbarijiet fejn il-Bank Ċentrali ippreżenta r-rapport annwali tiegħu għal-2024. Hawnhekk ingħatat analiżi dettaljata tal-iżviluppi ekonomiċi, monetarji u finanzjarji ewlenin kemm f'Malta kif ukoll globalment. L-aġent Gvernatur tal-Bank Ċentrali, Alexander De Marco, tenna li bl-informazzjoni dwar l-inflazzjoni fiż-żona euro, il-Bank Ċentrali Ewropew beda jerħem ir-restrittività tal-politika monetarja u beda jnaqqas ir-rati tal-imax minn Ġunju. Mo News sostna li hemm diversi fatturi li jenu biex l-inflazzjoni f'pajjiżna baqgħet stabbli fosthom il-miżuri li ħa dan il-Gvern. Kenna wkoll xi miżuri li ħa il-Gvern partikolarment fuq l-ikel kmieni s-sena l-oħra li wkoll kellhom impatt fuq l-inflazzjoni tal-ikel li waslu wkoll għal tnaqqis fl-inflazzjoni f'Malta. Fil-fatti aħna wkoll bħala Bank Ċentrali qed imbassru li għal din is-sena l-inflazzjoni se tkompli nieżla anki fiż-żona euro, għandna l-istess tbassir li din ħadd tkompli tinżel aktar u tqorrob lejn l-2%. Min-naħa tiegħu il-kap ekonomista tal-Bank Ċentrali Dr. Aaron Grech qal li tkabbir ekonomiku f'Malta baqa' ferm ogħla minn dak taż-żona euro. Intqal li meta tneħħa l-importazzjoni, it-tkabbir kien sostnut bl-istess mod mid-domanda domestika u mill-esportazzjoni. Tkellem ukoll kif is-sena l-oħra l-inflazzjoni ġiet moderata b'mod sinifikanti. Bir-rata ġenerali tal-inflazzjoni kienet medja ta' 2.4% u għaldaqstant inqas minn nofs dik tal-2023 u sostna li avolja bħalissa qed naraw inċertezza ekonomika minħabba t-tariffi li jiġu imposti mill-Gvern Amerikan, l-ekonomija Maltija se tkompli tikber b'rata sostnuta ta' 4%. Aħna naħsbu illi t-turizmu jista' jkun affettwat pożittivament il għaliex meta jkollok tnaqqis fir-ritmu ekonomiku fl-Ewropa, ħafna Ewropej minflok isifru long haul, imorru pereżempju pajjiżi bħat Tajlandja u hekk, minflok ifittxu pajjiżi eqreb fil-Mediterran u aħna ovvjament allura nkun nistgħu nibbenefikaw minn dan l-impatt pożittiv. Id-deputat Gvernatur responsabbli mill-istabilità finanzjarja Oliver Bonello iffoka dwar l-iżviluppi riċenti fis-settur bankarju domestiku waqt li nnota l-istabilità permezz ta' livelli ta' kapital b'saħħithom. Intant l-aġent Gvernatur spjega wkoll il-Bank Ċentrali irnexxielu iddawwar l-andament finanzjarju tiegħu u reġistra profitt tal-2024 ta' 4.95 miljun euro.